mill-Evanġelju skont San Ġwan. Mbagħad qal lid-dixxipli: "Ejjew nerġgħu mmorru l-Lodija." Meta wasal, Ġesù sab li Lazru kien ġej ilu 4 tiegħim fil-qabar. Kif mela semet li kien ġej Ġesù, Marta ħarġet tilqgħu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesù: "Mulej, kieku kont hawn, hija ma kienx imut. Imma wkoll issa, jien naf li kull ma int titlob lill-Alla, Alla jagħtihulek." Ġesù qalilha: "Ħuk jerġa' jqum." Qaltlu Marta: "Jien naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum." Qalilha Ġesù: "Jienu l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija, ukoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija, dan ma jmut qatt. Temnu inti dan?" Iva mulej weġbitu: "Jina nemmen li inti l-Messija, li bent Alla, dak li ġi fid-dinja." Ġesù, kif rali la tikpi u l-lut li ġew magħha jikbu wkoll, ħasruhom anqal u tħawwad ħafna. "Fejn qed tuh?" staqsihom. Huma weġbuh: "Mulej, ejja u ara." U Ġesù beka. Għalhekk il-lut qalu: "Ara kemm kien iħobbu." Iżda xi wħud minnhom qalu: "Ma setax dan il-bniedem li feta ħajnejn lama jagħmel ukoll li dan ma jmutx?" Ġesù ħassruhom anqal għal darb'oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien għar magħluq bi blata fuqu. Ġesù qal: "Neħħu l-blata." Marta, oħt il-mejjet, qaltlu: "Mulej, issa beda jrejjaħ, ġajlu 4 tiegħim mejjet." Qalilha Ġesù: "Metlekx li jekk inti temmen tara l-glorja tal-Alla?" Imbagħad neħew il-blata. Ġesù ref għajnejh il-fuq u qal: "Missier, inrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani, imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemnu li inti batni. Kif għalhekk għajjed bleħenoli: "Lazru, oħroġ!" U dak li kien mejjet ħareġ, bidejh u riġlejh infaxxati u b'maktur ma wiċċu. Ġesù qalilhom: "Ħollulu l-faxex u ħalluh imur." Ħafna mill-lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li għamel Ġesù emnu fih. Kemm għandi rbit mulej, kemm għandi xi limita l-libertà tiegħi, l-imħabba tiegħi, il-paċi ta' qalbi. Kemm għandi xi kondizzjonali ħsibijieti, emili, ħajti. Kemm nista' naħdem iżjed, iżjed bil-qalb, iżjed bis-sens mulej. Kieku kont iktar ħieles, inqas imxekkel bla tant irbit. Mulej, intbiss tista' tagħtini din il-libertà. Intbiss tista' tħolni minn dan l-irbit kollu. Int li ma stħajt minn ħadd, li ma bżajt minn xejn, li ġejt biex teħlisna mill-mistħija, mill-biża, mill-lass. Mulej, eħlisni minn dak kollu li jorbotni, li għamilni skjaf, li jeqridli l-inizjattiva. Orbotni biss miegħek biex nittieħed minnek, mill-kuraġġ tiegħek, mill-libertà interna u esterna tiegħek. Mulej, jekk illum tistaqsini xi rridek tagħmilli, inwieġbek bla tlaqliq li tħolli l-faxex li jrażnuli l-ħelsin tiegħi. Ħieles għal kollox diffiċli nkun mulej. Dajjef wis, għandi wis pressjonijiet jinbuttaw fuqi. Imma jekk tgħinni int, passil quddiem nagħmel żgur. Int l-espert tal-libertà mulej. Int l-awtur tal-ħelsien.